Il-mewġa ta' sħana li qed nesperjenzaw bħalissa f'pajjiżna se tippersisti żgur sa nhar it-tlieta li ġej. Dan hekk kif l-Uffiċċju Meteoroloġiku estenda r-red warning fuq l-erba' tiem li ġejjin meta t-temperatura se tkun qed taqbes l-40 grad. Fil-fatt kemm is-Sibt kif ukoll it-Tnejn u t-Tlieta li ġej, it-temperatura se tmiss il-41 gradi Celsius fl-eqel tal-ġurnata biex imbagħad fil-għaxija l-inqas li se timmarka huwa 29 grad. Dan it-temp huwa riżultat ta' antiċikluni li estenda mill-Afrika ta' fuq lejn iċ-ċentru tal-Mediterran, partikolarment fuq Sardenja, il-Peniżola Taljana, Sqallija u Malta. Dan l-antiċiklun ġab miegħu massa ta' arja sħuna u fil-jumejn li ġejjin se jkun qed jestendi minn Malta san-naħa ta' fuq tal-Italja. Fil-fatt l-awtoritajiet Taljani ħarġu twissija ħamra għal 16 il-belt. Dawn sas-Sibt se jitilgħu għal 19. It-twissija tkopri bliet bħal Torino u Milan fin-naħa ta' fuq tal-Italja kif ukoll Firenze u Ruma u anke Palermo fi Sqallija. Ir-red warning huwa l-ogħla livell ta' twissija f'dawn iċ-ċirkostanzi ta' temp estrem u jfisser li wieħed għandu jevita x-xemx fl-arħinijiet tal-ġurnata, nixorbu ħafna ilma u nieħdu ħsieb persuni vulnerabbli. Anke min ikun bil-familja ħdejn il-baħar għandu joqgħod attent ħafna biex juża umbrella ħalli ma jibqax ħin jitwal taħt ix-xemx diretta filwaqt li għandha tiġi applikata l-krema protettiva. Dan jgħod ukoll għal dawk il-ħaddiema li n-natura tax-xogħol tagħhom jirrekjedi li jaħdmu fuq barra.